l-Inter tlieta spezja xejn u llum żgur mhux forsi ma kellniex bżonn li siġi. Jekk il-ġimgħa l-oħra iċ-ċajta fl-Inter Club Malta kienet illi kellna rebħa li l-siġi kienet għaddejja full blast illum kellna logħba bil-relax, irbaħna komdi, ma kellniex problemi u fuq kollox hemm ħafna punti pożittivi xi nistgħu noħorġu minn din ir-rebħa illi żgur mhux forsi ħallit lilna l-parti interisti mill-aktar sodisfatti. Rajna ħafna azzjonijiet sbieħ ukoll sew minn Bigrom Lukaku kif ukoll minn Lautaro Martinez, fosthom ukoll il-gol tal-ftuħ illi il-Toro skurja fejn rajna assist tajjeb ħafna ukoll mill-Belġjan ukoll il-passaġġ ta' qabel kien minant Speedy Pizzabbarella. Jiġifieri llum nistgħu ngħidu hekk kellna ħafna punti pożittivi u dan huwa sinjal li ħanejdu hekk li awgural għatajjeb illi l-Lula Brothers ser ikomplu fejn ħallew appuntu fl-istaġun 2020-2021 illi kulħadd jaf ukoll kif spiċċa dak l-istaġun. Qed naraw ukoll diġà qed nara diversi kummenti hawnhekk diħlin Charles Gauci training għal nhar il-ġimgħa, Carmen Abela Grande Inter għandna wkoll is-supporters tal-Juventus illi qegħdin jiktbulna fosthom Jason Muscat, infakkarkom ukoll illi nhar it-tlieta se jkun hemm il-post-match reaction tas-supporters tal-Juventus ukoll imma dik istorja oħra. Ruben De Bono, il-ħabib tiegħi li wkoll nkun qegħdin naraw il-lob flimkien mal-grupp ta' ħbieb tagħna ġewwa l-Inter Club Malta żewġ logħbiet 6 punti, Dumfries Lukaku u Di Marco laqwa tlieta llum. Forza Inter u se ma' punt tajjeb ħafna Ruben. Il-ġnub, Dumfries u Di Marco llum kienu eċċellenti, Dumfries illi il-kelma eżatti għal qiegħed on fire għaliex jidher li jrid, jidher li qiegħed forma tajba, long may this continue min-naħa tal-winger Olandiż u Di Marco illi wkoll reġa' għamel logħba tajba personalment. Naħseb illi tiġġustifika il-fatt li Simone Inzaghi qed jażel lejlu minn Gosens illi ukoll jibda d-darba rajna lil Di Marco jibda fuq il-faxxa xellugija tal-ħamressa ta' nofs il-ground, ġustifikata wkoll huwa sinjal li l-plejer Taljan bħalissa qiegħed forma tajba, allura ħaqqu jilgħab iżjed milli appuntu Robin Gosens. Dumfries u Lautaro li wkoll ħlew xi ċansijiet fl-ewwel taqsima fejn stajna anki morna b'vantaġġi kbar għal ħin tal-mistrieħ. Biss ukoll nistgħu ngħidu li rajna Lukaku li waqqa ħafna blalin, il-preżenza ta' Lukaku kemm hija fundamentali il għaliex kapaċi twaqqa il-ballun titfalilu jwaqalek il-ballun u ikomplilek l-azzjoni. Umbagħad fit-tieni taqsima rajna żewġ gols l-oħra, Çalhanoğlu gol sabiħ, ħadd pjaċir ukoll illi il-ħelwa tat-Tork fetaħ il-kont tiegħu għal tal-istaġun u mbagħad rajna 3-0 li ġie prattikament grazzi għal 3 riservi. Assist tal-Baċo ta' Gagliardini, proset, bravu, kellek bżonn tilab dejjem hekk ibni. Mhux għax għalkemm illum tajt assist tajjeb xorta waħda d-ninħu qata meta narak diħel fil-ground, fil-fatt ironikament il-klab dan ngħidilhom diħel Steven Gerrard jilab imma llum rajna assist tajjeb ħafna minn Gagliardini, proset. Gagliardini qassam il-Dzeko illi seta ta' first timer imma provide bil-gowler. Anyway, tal-ballon il-Korea li kull ma kellu jagħmel jitfa' l-ballon ġewwa u it-tuku fil-fatt hekk għamel Volder 3-0 nistgħu ngħidu hekk kien gow tar-riservi li wkoll ġustifika l-bidliet li jagħmel Simone Inzaghi. L-unika nota dolenti li kellna llejla kien De Vrij illi ikolli nistqar illi mhux għaddej minn forma tajba ħafna
U anki fl-ewwel taqsima kien naqra xejki fejn għamel żball li seta ukoll Swina Ares kieku kienet oppożizzjoni naqra ħjar mill-Ispezja bil-rispett kollu li jom qed nara wkoll kumment minn Brady Buġejja u l-Inter il-lotta per lo Scudetto. L-aspettattiva jali niġġieldu għarab tal-kampjonat Brady, anzi jiena nizzarda ngħid li l-Inter wara l-fuck-ups tas-sena li għaddiet skużawni l-lingwaġġ ħarġet. Imma insomma, affarijiet li jiġu ħatmu perfett, l-Inter hija obbligata li tirbaħ il-kampjonat għalkemm ma rridux ninsew illi hemm il-Juventus, ir-Roma u l-Milan illi ramaw u żgur li ser ikunu hemmhekk biss l-Inter hija obbligata li ta' sfida denja għall-Scudetto. Biss konna qegħdin ngħidu Devraj illi kienna qed diżappuntanti llum. Fil-fatt għamilx ukoll xi voti tal-logħba tal-lejla kien l-unika wieħed illi mar taħt is-sitta fil-fatt il-Devraj tajtu 5.5 ħalli ntikom il-voti malajr min-naħa tiegħi wkoll. Handanovic 6, Skriniar 6, Devraj 5.5, Bastoni 6, Dumfries 6.5 biss għax qissu fit-tieni taqsima batta ftit ukoll. Barella 6.5, Brozovic 6.5, Çalhanoğlu 7, Di Marco 7, Lukaku 7, Lautaro 7.5 għalija kien l-aqwa plejer fil-ground min-naħa ta' Inter, Dzeko 7, Gosens 6, Correa 7, Gagliardini 7, ħaqqu u Azlani mingħajr vot Azlani kol ma taħal 6 minuti mhux li wieħed jista' jiġġudika qed naraw ukoll Clayton Hindley tuna lil dan fi Sheffield United għandna bżonnu anke l-Inter għandna bżonnu Clayton jiġifieri jiddispjaċini Dumfries għall-qas min-naħa tiegħi mhux għall-beħ bħalma ukoll mhux għall-beħ Skriniar li għall-grazzja tal-ħanin Alla issa jidher li din is-saga ntemmet u neżiġi illi mhux biss jingħata l-kuntratt li ħaqqu imma li jingħata dik il-faxxa tal-kaptan illi l-bniedem illi jien insejjaħ bħala s-sur tal-isla ħaqqu fuq li ħaqqu ikollu ma jdejh. Grazzi ragazzi, brava Inter, issa ħarsitna tmur għal logħba ta' nhar il-ġimgħa, eżami, l-ewwel eżami għal Nerazzurri fejn ser ninżlu Ruma nilabu kontra il-Lazio ta' Maurizio Sarri, il-Lazio ta' Sergej Milinkovic-Savic u ta' Ciro Immobile, żgur mhux forsi illi ser tkun logħba ibsa ħafna għalina, is-sena l-oħra tlifna anki b'pudina ta' referi irrati imma issa naraw se jiġri li żgur illi rridu nirbħu din il-logħba bil-fors anki biex inżommu kuntatt ma' rivali diretti tagħna qarib tal-kampjonat li issa wkoll nistennew biex naraw se jagħmlu. Il-Milan irridu jmorru jilagħbu ġo Bergamo kontra l-Atalanta. Ir-Roma nemmen li għandhom jirbħu komdi f'darhom kontra l-Cremonese fil-waqt li l-Juventus nemmen l-istess ħaġa li għandhom imorru kwelli Ġenova ma' Sampdoria u jirbħu wkoll b'mod komdu. Mela, jiena għallejla naħseb dak li kelli xi ngħid. Jekk forsi l-ħaqtu l-video minn issa tinsewx tinkitbu fuq il-YouTube page tagħna il-Kamra Sportiva fejn hemmhekk issibu diversi kontenut illi ikollna reazzjonijiet ta' wara l-logħob, reazzjonijiet wara t-tlielaq tal-Formula 1 illi dal-waqt ukoll ser jibdew il-programmi kollha, is-sensiela botta u risposta ta' kull nhar ta' ħamis u anki is-sensiela tal-intervista jiġifieri inkitbu hemm għamlu dik is-subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi il-Kamra Sportiva toħroġ minn żmien għal żmien. L-appuntament tagħna magħkom issa ser ikun għal għada għal dan il-ħin fejn din id-darba ser naraw lil Clayton Zammit magħruf ukoll bħala iċ-ċomba illi ser ikun qiegħed jgħaddi l-opinjoni tiegħu fuq il-logħba Atalanta Milan. Għandha tkun logħba tajba, ovvjament issa rridu naraw ser jiġri qed nara l-aħħar kumment ta' Martin Attard memet riqata twila ħafna u nemmen li anki intom il-Milan ser tkunu qed tgħidu tagħkom. Għalissa jiena ser naqaf hawnhekk,
Grazzi tal-segwejtuna l-lejla, niltaqgħu għada, ċort niltaqgħu ma' Clayton iċ-ċomba għada fil-11:15 jiena se nkun qiegħed ukoll direzzjoni din id-darba u komplu segwu l-kontenut kollu li qed noħorġu fuq il-Kamra Sportiva. Il-lejl tajb il kulħadd, ħodu ħsieb u sempre Forza Inter. Ciao!